Il-ħoss tal-mutur li tant kienet ħobb akkumpanja lil Michel Kurmi iju tingħata l-aħħar tislima, dan hekk kif numru ta' sewwieqa tal-muturi ħbieb tagħha u tal-familja iltaqgħu fejn il-kamra mortwarja sabiex flimkien iwassluha sat-tsuntir tal-Knisja tal-Imġar. Michel Kurmi ta' 32 sena tilfet ħajjitha wara li l-mutur li kienet rikba fuqu kien involut f'ħabta ma' karozza f'Mdina Road Ħażebbuġ lura fi 17 ta' Mejju. Barra l-kamra mortwarja fejn inġabru numru ta' sewwieqa tal-muturi kmieni filgħodu, tkellimna ma' Elix Vella, President tar-Rebels Motorcycle Club, li stqarr kif bejn is-sewwieqa hemm rispett kbir u għalhekk it-telfa ta' waħda minnhom hija esperjenza qibsa l kulħadd. Missiera member mill-club tiegħi, chapter tiegħi, and we believe in respect. Għax l-ġrura qed tifhimni accident ħażin. And that's respect point. If you don't pay respect in life, you got nothing, good vera. Id-debut abjad twassal sat-tsuntir tal-Knisja tal-Imġar fejn hemmhekk sar il-funeral biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. F'mument tantibes għall-qrabata u dawk l-aktar eżis għalija huma xorta waħda kellhom isegwu l-prekawzjonijiet kontra t-tifrix tal-coronavirus. Fil-fatt fuq it-tsuntir dawk kollha li kienu preżenti itteħditilhom it-temperatura ta' ġisimhom fil-waqt li baqgħu mbiegħda minn xulxin. Mal-art fuq it-tsuntir twaħħlu wkoll sinjali apposta sabiex għalkemm f'dan iż-żmien wieħed irid jieħu l-prekawzjonijiet kollha, il-qraba u l-ħbieb xorta kellhom l-opportunità biex jagħtu tislima li tixraq lil Michel Kurmi f'dan l-aħħar vjaġġ tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.